L-initial reaction s-soltu. Ħajta minn daw li ta' meħxara l-krizmi. Ma kellix kontrol fuqa, so to speak. Ovvjament, huwa feelings sabiħ hemmhekk. Jien ħdimt biex ngħaddi biex immur tajjeb, qegħdin naħdmu biex immur tajjeb fil-final. L-unika power li għandek inti huwa li titla' fuq l-stage, believe in your performance and your song. U għal-proċessat tagħti l-aħjar li tista' inti, masla l-aħħar kollu judges u televoti. Jiġifieri qalbi maqtuha ma kontx, però fil-settim ma d-dewja ċerta kantanti u għasanna number 9 number 8 kien għadhom ma' seħu xitimna u mbagħad tajt guys preparaw ruħkom għax jista' jkun li ma ngħaddux. Mbagħad kif titla' l-bandera Maltija inspjegabbli, ġifieri vera feeling inspjegabbli. Fil-verità aħna m'għandniex qegħdin hawnhekk holiday, ġifieri aħna qegħdin hawnhekk biex naħdmu. U aħna din hija ħaġa li l-iktar li nħobbu nagħmlu aħna ġifieri li nkantaw nisnu nagħtu pjaċir. Aħna qegħdin il-fatt li nkunu fuq il-finali hija ċelebrazzjoni. Aħna nixtiequ nerbu, ix-xewqa hija li wieħed jerbaħ. Ir-realtà hi li hija diffiċli, però minn aħna l-interessana huwa li nagħtu xew tajjeb. Li nerġgħu nieħdu pjaċir għad kemm ħadna pjaċir kbiera, mbagħad mill-aħħar nħallu f'idejk il-televoters u l-ġurija.